Bjorn Formosa, raġel deskritt minn ħafna bħala kuraġġuż li qed iservi ta' ispirazzjoni għal bosta, ġie nominat għal Premju Ewropew ċittadin tas-sena. Premju li jingħata kull sena mill-Parlament Ewropew li jirrikonoxxi ħidmet organizzazzjonijiet jew persuni fis-soċjetà. Għal din is-sena l-Ewroparlamentari Maltin Mirjam Dalli u Marlene Mizzi ħassew li Bjorn Formosa huwa idonju għal dan ir-rikonoxximent. Ringrazzjahom tipo lil kemm Marlene Mizzi u lil Mirjam Dalli li dejjem kienu hemmhekk jissapportjawni, jissapportjaw il-kawża tagħna. Ġifieri ringrazzjament doppju. Fi tweets l-Ewroparlamentari Laburista Marlene Mizzi ringrazzjat lil Bjorn għax-xogħol li qed iwettaq u żiedet li għandu jiġi rikonoxxut u premjat. Magħha ngħaqdet Mirjam Dalli li notat kif Bjorn huwa eroj Malti li qed iħalli warajh legat li semel differenza f'ħajjet ħafna nies. Hija tkellmet dwar żjara li għamlet f'dar Bjorn is-sajf li għadda. Stajt nara mhux biss ix-xogħol li qegħdin jagħmlu b'passjoni imma anke d-determinazzjoni ta' persuna li qiegħed jiffaċċja marda tant serja, jekk issegwi l-Bjorn anke fuq il-Facebook tara kemm ibati minħabba din il-marda. Imma quddiem marda daqshekk serja Bjorn ma qatax qalbu, anzi ħass li għandu jkollu l-kuraġġ biex jgħin persuni oħra li bħalissa u għada pitada jistgħu jgħaddu mill-istess sitwazzjoni tiegħu. Onorat b'din in-nomina, Bjorn qal li għalkemm sar ħafna xogħol qatt baqa' ferm iżjed xi jsir. Dar Bjorn ġast il-ġimgħa li għaddiet minn tliet kompletament, ġifieri però hemm xorta waiting list kbira ta' nies li għandhom bżonn lajnuna, ġifieri bħalissa qed naħsbu x'tista' tkun il-proġett li jmiss, forsi anke dar ġdida biex nkunu nistgħu nakkomodaw lil dawn nies. Biex issa li saret in-nomina, Dalli u Mizzi jittamaw li l-Parlament Ewropew ukoll jaraf li Bjorn huwa verament idonju għal rikonoxximent bħal dan.